droga. Meta jiddis prafija, kien jizvoga. Kellu erba titfal u tfajla tan diffuza. Pero l-kumpanija masħabu saret wisqna fjuza. Niftakar konna ħbib meta konna għadna zar. Niftakru kien jiġibu l-jab min tfali kbar. Imbagħad infridna għax konna kbirna u t-triqa rasna konna zinna. Inkelli x-xogħol għall-pulizija u xi segretarju fl-arkeoloġija. Kien raġel diela għal wieħed minn dawk il-mija xogħol u kien jaħdmu sew dik iċ-ċerti simpatija. Iżda mhux fl-iskola kien biss jiġibu l-jat. Iżda għandu fuq il-post tax-xogħol kien jasab fis-sinkwetat. Imma l-hemm kien naħdar u ġablu ħajtunijiet kien jgħajru għaż-żiena qattalu l-karti biċċiet. Kien iddejjaq jisma' l-istess ħaġa f'perjodu ta' żminijiet. Kien raġel intelliġenti u kellu ħafna kapaċitajiet. Daw kollha saru nnesew marbieħ. Irġiet li kellu xi darba anke l-ħwejġ kellu jbieħ. Għal dik iċ-ċertu droga msemmija kokaina kienet tiġi vjaġġata minn ġewwa l-Palestina u minn hemm l'hemm. Ġismu beda jitħaffer u ġi qisu l-asta ta' xkupa migrufa magħrufa u mitlufa. Xinu għaddej, wasal il-west il-bir reġa ġej. Għan kompli ma' Mary Jane, għan kompli dritt mal-bejt. Għan naqqat n-iħon nifsa xek għan di għabtij. Jien kont nafu sew, jiddisra kważi mixxejn. Darba kienu mqabżilu għal naġajna fl-idejn. Ejja ninsew kollox, ejja mmexxew il-qudiem. Ma' x'issa dej żmien dak kien nitmien. Din kienet il-ħabiba għandha tibda din it-triq. Naf li mhux faċli taqta' iktar minn serriq. Kurraġ xina milla l-west jagħti il-lajnuna. L-aqwa li tkompli huma l-bit bħat ir-raġuna. Ħallejtek fuq il-mike, ħalli tgħaddi l-argument. Jien qatt attent waqt li nisamak ovvjament. Ejja minn hemm u ejja ma nifqux. Jinkoraġ kbirna millek bħar il-paltijaj ma sibux.